Donazzjoni Lid-Dar Tal-Providenza reġgħet tħolqot ġlied kbir u ġdid fil-Partit Nazzjonalista bejn l-establishment nazzjonalista u l-fazzjoni ta' Adrian Delia. Esponenti miż-żewġ naħat kitbu fuq il-midja soċjali jattakkaw lil xulxin. L-establishment nazzjonalista li kiseb mill-ġdid ir-riedni tal-partit u issa jinsab wara Bernard Grech kellu esponenti tiegħu ifakru fid-dellijiet fiskali ta' Adrian Delia. Dan fi sfond li Delia mar fuq it-televiżjoni u fisem Catco Group Capital Investment ta' qotja ta' €9,000,000 lid-Dar Tal-Providenza. L-esponent tal-establishment u tal-fazzjoni ta' Sami Busuttil Godfrey Leone Ganado nfexx jattakka lil Adrian Delia. Fuq il-profil tiegħu fuq Facebook, Leone Ganado li mhux l-ewwel darba ntuża biex jikteb kontra Delia għajjem xi mistoqsijiet diretti lejn Delia. Wara li Delia ta' donazzjoni Lid-Dar Tal-Providenza, Ganado staqsek Delia milx il-verifiki meħtieġa. Kiteb ukoll Wayne Hewitt li fi żmien il-miliet għajjar lil dawk ta' Delia bħala erba' teqtates u anki sejħilhom bħala maħruqin. Hewitt qal li apparti li d-donazzjoni ta' Delia mhix flusu u huwa qed jiġi investigat. Dan b'referenza għal fatt li d-Dar Tal-Providenza se tivverifika d-donazzjoni mogħtija. Mistoqsi minn persuna oħra jekk jaħsibx li l-flus mogħtija bħala donazzjoni u mhix illegali, Hewitt kien pront wieġeb li ma jieħu xejn bi kbir. Qal li Delia huwa investigat mill-FIU fuq frodi u ħasil ta' flus. Din il-materja ntużat mill-kampanja ta' Bernard Grech kontra Adrian Delia fit-telli għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Min-naħa l-oħra dawk favur Delia qed jgħidu li huwa tal-mistħija li donazzjoni għal nobli qed tintuża biex jiġi attakkat Adrian Delia. Il-ġlied fuq donazzjonijiet li ppreżenta Adrian Delia kompla meta fl-ewwel jum tas-sena xħin l-eks kap nazzjonalista Adrian Delia flimkien ma' nies viċin tiegħu marjati qotja d-Dar Tal-Providenza, ix-xandiera tal-istazzjon nazzjonalista qatet biex ixxandar il-messaġġ tal-ewwel tas-sena tal-kap nazzjonalista Bernard Grech. Din il-mossa ma niżlet xejn tajjeb ma' bosta li urtaw ruhom li Delia nqata' biex jidher Bernard Grech.